Waqt dibattitu fuq l-Istazzjon Nazzjonali, il-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard fakka lill-eks kap nazzjonalista Adrian Delija dwar l-iskandlu ta' Skanska u d-differenza li hemm bejn Gvern Laburista u Gvern Nazzjonalista. Skanska li kienet il-kumpanija inkarigata mill-bini tal-isptar Mater Dei fi żmien amministrazzjoni nazzjonalista snin wara kienet inżammet responsabbli għal konkos difettuż li kien instab li karatterizza diversi partijiet tal-isptar. 10 snin ilu kien instab il-konkos difettuż Mater Dei fi żmien meta Gvern Laburista kien rid jibni żewġ sulari fuq l-emerġenza biex jiżdiedu is-sodod fl-isptar. Analiżi tal-binja mill-kumpanija internazzjonali Arup kienet sabet li l-konkos fil-binja ma kienx b'saħħtu biżżejjed għal sulari addizzjonali. B'riżultat ta' dan ġiet smata l-ispiża ta' 150 miljun euro mit-taxxi tal-poplu biex dawn id-difetti jiġu irranġati. Hawnhekk il-Ministru Jonathan Attard innota kif din l-ispiża mistax tinġar kif suppost mill-kumpanija minħabba il-waiver li fih Gvern Nazzjonalista evitala kull forma ta' responsabilità. L-gvernijiet nazzjonalisti qudiem l-iskandlu tal-Mater Dei marru firma waiver, jiġifieri ħafru kull forma ta' responsabilità lil Skanska. Milli jkun hemm possibilità li jfittxuhom. Dawk li bnew l-isptar. Taf min igwadanja minn dan kollu, l-avukat ta' min igwadanja Adrian Delija kien l-negozja f'isem Skanska. Mela. Hawnhekk il-Ministru Attard staqsa b'mod ċar dwar dan lil Adrian Delija li tfixkel. Mela xbajt iftaħar li kont l-avukat ta' Skanska. Dan il-waiver sar fi żmien Gvern Nazzjonalista ta' Lorenz Gonzi u f'rapport tal-Awditur Ġenerali fl-2018 kien ġie innotat li l-waiver sar b'insistenza tal-istess Skanska. Dwar il-konċessjoni tal-isptarijiet, il-Ministru Attard sostna li l-Gvern Malti ħa kull pass li ġie irrakkomandat lilu kemm mill-Avukat tal-Istat kif ukoll minn avukati lokali u internazzjonali biex jirkupra dak dovut lil pajjiżna. Il-Ministru għall-Ġustizzja saħaq ma' Adrian Delija biex bħala rappreżentant tal-poplu iġib lil Malta l-ewwel dejjem u mhux meta jaqbillu.